xaħat għet pistola marasi. rasi. Għet jahseb, jien naħseb li ek għet li għet pistola marasi Pero mark, il-realtà hija differenti. Il-pistola mish ma' il-pistola edha ma' dawk il t-min personi. Kategori 1 li għedin ġewa ma' li għedin fidjar taħħom u li ma' jistawx jisibu postom. Postom lest. Postom lest hija direttiva li mhijiex ġusta li miex qed dal-persuni isibu bu Dik hija violenza fuq l-anzjani. Mater Dei hemm numru finit ta' sodot. Dawn huma sodot fejn il-pazjenti jirċievu kura akuta en għala problema, appendicite, problema ta' tumur. Fix-xitwa jinqalgħu ħafna infezzjonijiet fil-pulmun, imħabba l-influenza, imħabba bacterial infections oħrajn, imħabba l-COVID. Jekk ħna' is sodot akuta ta' Mater Dei biex nakkomodaw anzjani li ġew flegjati għal long term care, mena, emmekka għanna għanna problema. U għalek pajjeżna għandu diversi care homes, għanibda San Vincenz de Paul. Dan huwa post li jistaj komada sa' 1500 metru, li kemm jistaj jkun jitħlu dawk il-pazjenti, dawk il-personi illi jkollom bżon ħafna kura, jkunu ħafna dipendenti. Allura, ħasra, li ma nużawx il-potenzjal sħieħ tiegħu. għax jekk ma nkunux għet nużaw il-potenzjal tiegħu, aħna nafu li l-isptar akut innaħħal tal-kura tal-pazzjenti tagħna u hampered ma jistax jahdem to full capacity. Wow. Il-problema issa il-djar ta' kura, il-care homes, umma blokkati imħabba direttiva speċifika ta' tal-Union tal-MUMN. Il-Union li ta' reprezenta l-infermieri u l-wirbe. tajli id-li id-direttiva minn fenġeja daħlet s-seħ, wara li saret l-investigazzjoni tal-kas, kas fortuna, tragedja fil-fat, ta' sur Karmelo Fino, meta' qab mill-facilita ta' San Vincenz de Paul l-axħar ta' ġunju. Kulħat jaf li aħna mill-bidu għadna li ħanamlu inkjesta independenti kif suppossar il-Union etta kuzana li dill-inkjesta saret mot mux so għan uħzadik il-kelma. Aħna kenna president b-saħtu imma nammettu mentalment fraġli. li kiqijat faċilita fejn sewu u sew il-familjari tijaw f'dawna, f'daw l-istat biex niħdu dan il-persona. Allura jekk persuna ta' dan it-tip ġien jieqes mhuwiex xi ħaġa ovvja, mhijiex governanza tajba, mhijiex prassi prattika u prassi trasparenti illi il ministeru jieħu deċiżjoni li jagħmel inkjesta indipendenti. Allura li xi ħadd jgħidli din inkjesta indipendenti ma kienetx waqta jew din l-inkjesta independenti saret mod maġġel. X'sar b'mod maġġel? Mela xi jiġi il president ta' l-MUMN jattakka il ministeru li jagħmel inkjesta indipendenti. Imbagħad jattakka lill-imħallef li jagħmel. L-imħallef Valencia din mhux l-ewwel inkjesta li jagħmel. Din id-direttiva ġejja minn hemm minn Ardubju. L-inkjesta l-imħallef Valencia saħb li kienem nuqqasijiet da kienar, kienu nuqqasijiet ta' s-sistema, jew kienu nuqqasijiet individuali. Mela... l jienetaj ta' sistema u jitam uħħal tuwa tas imħadjer Maħna ta' s-sekjurit. Maħana, għalix muħiġ il-kas. Mela, inti fis sistema ta' San Vincenz da' Pol, bħal kull postiħor, għandek diversi layers, għandek standard operating procedure, għal bil-lejl ġewwa l-Word, għandek standard operating procedure għal bil-lejl mal-Gates. Issa, l-imħallef Valencia ir-rapporta mill-indagni li għamel li l-individwi li kienu qed jaħdmu hemm bil-lejl ma followjawx l-standard operating procedures. Issa dan huwa fatt bil-miktub aħna mal-ewwel li xħill l-inkjesta tkun l aħna ħana għamlu u il-fil-fat tekka għamilna aħna għatma semmej nismijiet, Mark. Però wieħed ikun iqarraq jekk jisu jibdel l-istoria u jajk li aħna sibna scapegoat li aħna għetna għamlu frame-up xie frame-up u, frame meta inti għandek inkjesta independenti għamlet l-indagni Talbet statements u li statements edin jem. Palma jiet jem, s-CCTV footage. Eġi, s-CCTV footage. Majqarraċ, jek et jurik li persona ħarġet fit-tlieta ta' min min minn min San Vincenz. Ovvjament, ov jek jieġi statement li il-pazzient il tajni hitte fis ta' fil-ħodu. Ovvjament, jem diskrepanza li nħalli lilek, nħalli il nħalli l publiku jiddeċidi li ma minnum ija veritiera. Pero għan erġanajt, aħna qatt ma semmejna ismijiet. Mux l-intenzjoni tħana li namlu scapegoats, wis iktar, wis iktar, li fukkas sbħaldan namlu xitib ta' frejma. Sa baqat personali, naċċetta, Pero, issa, e, wasalna f-punt fejn, mux jien bis għatimbati u l-familjari tijaj, issa wasanna f-punt fejn għatibatu l-ansjani, għatibatu l-vulnerabli. U jiena l-poplu f'da dan il-ministeru biex niħuħsib ta' dan l-ansjani. Illum għal kategori għan bis għanna waiting list ta' 108 personi. Jekk kinti għandek sistema li tista tejn iktar nis u għeda l-esta jem biex tejn iktar nis għalix ma tużgħiex? Għalfej emżon din it-tip ta' kalamita li il-residenti ma jistawx jisibu postom. Il-PSC il psc il sospendit seba persuni. Eżat, il-dan il nefs Inklus dan il nefs U il-Union, fid-drittijiet, fid-dritt taħħa li taqbes għal-membri taħħa. Imma issa, issa wasalna f pont Jena, stedint l-Union, ripetutament, ripetutament, għal ħafna drabi biex jiġu u nitkelmu. Issa tajb li l-aħħar darba li jiltqajna kif għanna. Tlet ġemati ilu, bewet wieħor, bdejna l-ewwel salvo tad-diskussjoni kienet li għamilna ħafna plejtu imħabba dal-povru pazjenta 38 sena li mit-mixwi, ek bdiet id-diskussjoni u Waqafna jem, waqfna jem. Għax, kif kull ħat jaffa xissa fil-medja, jekk aħna ma niddiskutux il-terminazzjoni ta' sospenzjoni. sospensjoni il-junien mish ħat t-tkellem iktar maħn. Iħvil junien għt il-kom, jew sa niddiskutu kif dan il-ners mux tajib a s-sospis? Mar. Jew nkaħ la għanix interessati niddiskutu, biex il-nissifu għat t-insaqsi? tiġi termina sospensjoni min u irrit jagħmel appell, irrit jagħmel petition l Public Service Commission. Mhux li jenna, jekk is-Sur Paċ jaħseb li aħna xi ħadd minnha ant il-Public Service Commission jgħidilhom iqfu, tkomplux, għandu żball hemm problema. It-trasparenza hija xi li mhux ħan kompromettu fuqha. Kif xi ħadd jippretendi li jien għandi impoġġi ċaħġa fl-spokes ta' s-sistema. Jek jiena fil-kuxjenza tijaj, xinħammur norqod bil-lejl u podġa rasu fuq l-imħadda. li l-affarijiet miex jensew. Kif ċaħat jippretendi? jien nindahal l-sistema. Miex restrizzjoni, din hija direttiva imponuta, jenna memx mota ħjar mill-li n-deskrivijam li miex pistola pistola Min Minnix etnajt li l-Union. ما عندك كل دريت اللي تعمل دريتيفي اسولوتامنت بس انا مو حلين دي البروبليما اللي الدريتيفي أدين أدين اي واحد لو ما تستاش تستخدم سي دريتيفا دريتيفا او اوكي دريتيفا وحده اللي ما مش هتحل السيستم تخدم اتيدو ومن الباندا راه مليون اللي ما تشطوحهم دريتيفي يك يبقى يك شحال تعمل يك اللي تبقى على شحال تعمل jiena qed nappella, ħanerġa nappella minnaw l-Union, jiena nemmen fermament li l-Union għanda tfittex l-interessi tal-membri tagħha. Il-membri tagħha huma ħbib tiegħi, il-membri tagħha huma nies li kbirt magħhom u tgħallimt minnhom, imma ejja nkunu onesti magħna nfusna. Id-direttiva li qed nitkellmu fuqha qed tikkalpesta lill-anzjani l-iktar vulnerabli. Mijiex situazzjoni ġusta, jien ħanerġan appella. Nishti naħamelu li nitkellem feħan ib-diploja u n-nurses ġodda li ħan impiegaw. Ma, ma jistax ikun li jiena repetitament nibqa nestendi l-invitti u ma, ma nsibx eh, kooperazzjoni. Il-situazzjoni jimman emmenx li għallura għassarek inkomplu sejrinek jena nishtiq, nishtiq li nirranġaw. U nirranġaw? Il-situazzjoni ħat itranġaw. Jena perswas, jena għandi fidi fil-kollegi tijaj minnaħa ta', nursing union li jena nafdomu għandi fiduċja taħħom. ħdim tmaħħom intella l-orti, kem jistajkum ma' mish emma Mark, ħanaj l legdin jena l-interess tal-pazzienti u in the broader picture l-interess tas-saħħa f'pajjeżna u uppermost f'moħi. L-interess tal-kollegi tijaj u importanti immensa għalija u wasbal li għu għu l għu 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 kas għu l-interess tal għu u ta u uppermost, apermost l-ġiviri xaħħġa trittissi.